L-Avukat Ġenerali qed jeddet id-demokrazija meta joħloq żbilanċ billi jikser il-Kostituzzjoni biex jiffavorixxi lill-Prim Ministru Joseph Muscat. Kienet din id-dikjarazzjoni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta kien qed jiġi intervistat fil-programm Iswed fuq l-Abjad. Dak kollu li għad tfisser il-Gvern qed jingħata s-saħħa iktar milli suppost għandu. Il-Gvern qed jingħata awtorità iktar milli permess f'pajjiż normali, f'pajjiż demokratiku. U dik hija t-teddida d-demokrazija. U allura arġajna sibna irwieħna fi stat f'perjodu f'pajjiżna fejn għandna ġlieda għad-demokrazija. Demokrazija medda għal darba oħra f'pajjiżna. Adrian Delija refera l kawża kostituzzjonali li fetaħ biex l-Avukat Ġenerali ma jibqax joħloq żbilanċ u minnu fih jagħti lill-Oppożizzjoni kopja sħiħa tal-inkjesta tal-Maġistrat Aron Buġejja. Kien hawnhekk fejn irrefera l-kummenti li l-Avukat Ġenerali għadda f'awla miftuħa meta qal li ħafna drabi l-kawżi jinfetħu għalajn il-medja. Jida b'disrispett assolut għall-avukati kollha li japprattikaw il-professjoni tagħhom kuljum. B'disrispett għal kull persuna li jmur il-qorti kuljum biex ifittex id-drittijiet tiegħu. B'disrispett assolut tal-qorti stess li kien qiegħed fiha li hija l-ogħla qorti tal-pajjiż, il-qorti kostituzzjonali. Qatt ma kien hemm istanza fejn kien hemm din it-tip ta' allegazzjoni ta' akkuża li l-Avukat Ġenerali huwa hu stess illi qed jikkommetti dawn il-leżjonijiet, dal-attakk fuq drittijiet bażiċi, fondamentali u joħloq stess żbilanċ politiku. U l-Avukat Ġenerali sejħilha kawża għall-medja. Jiena li hija xi ħaġa tal-mistħija, hija xi ħaġa fejn issa l-Avukat Ġenerali naħseb tilef kull sens ta' kontroll, ta' qis, ta' kejl, ta' miżura u sempliċement qiegħed hemm biex jiddefendi biss jew l-interessi tiegħu jew l-interessi tal-Prim Ministru u ta' dawk il-mdawri miegħu. L-intervista trattat suġġetti oħra fosthom iż-żieda allarmanti fil-kriminalità tant li issa ntilef il-kont ta' kemm qed iseħħu ġlied blużu ta' skieken fost oħrajn u fejn mill-iktar pajjiż sejf fid-dinja f'Malta ħadd m'għadu jafda l-bibien miftuħa jew l-tfal jiġru fit-toroq. Għandna dak is-serħan tal-moħħ, għandna dak il-komfort, għandna dik it-tranquillità li ngħixu sikuri f'pajjiżna ġewwa djarna. Aħna rridu nkunu kapaċi nersqu għall-elezzjoni u lejliet nagħtu garanzija illi għal darb'oħra it-toroq tagħna ikunu sejf. Għal darb'oħra nistgħu nimxu b'libertà fit-toroq tagħna. Dwar is-70,000 barrani li l-Gvern irid iġib f'Malta tul 4 snin li ġejjin, il-kap tal-Partit Nazzjonalista staqsa jekk il-Gvern għandu xpjan fit-tul dwar kif se jadatta l-pajjiż għal dan l-influss. Fost l-oħrajn, il-kap tal-Partit Nazzjonalista staqsa fejn se jkunu qegħdin jgħixu dawn in-nies kollha peress li m'hemm l-ebda garanzija li dawn is-70,000 barrani se jkunu kapaċi jħallsu biex joqogħdu fil-blokok u t-torrijiet lussużi li qed jinbnew. Kien hawnhekk fejn irrefera s-sitwazzjoni reali ta' postijiet li lanqas qed jinkrew lil Maltin biex minflok jinkrew bis-sodot lil barranin. Mela qabel konna nikru l-appartamenti, u mbagħad bdejna nikru il-kmamar, issa qed nikru s-sodot. Fl-aqwa żmien in-nies qed jgħixu mal-art fuq il-kartun ġol-ġonna u t-toroq tagħna. Ħaseb ara meta ħammorru ħażin. Fit-tmiem l-intervista u wara li saħaq fuq l-obbligu li l-Unjoni Ewropea taqsam ir-responsabilità ma' Malta fil-kwistjoni tal-immigrazzjoni, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija temm b'messaġġ pożittiv u b'viżjoni dwar soċjetà li jimpurta. Għal darb'oħra nibdew naraw illi verament il-Maltin u l-Awċin mhux biss qed inkejlu biċ-ċifri u n-numri tal-ekonomija imma bil-kuntentizza. Imma blejxin aħjar, imma bit-tranquillità ta' kif konna ngħixu, imma bis-serħan tal-moħħ u bit-tama li għada ħajkun aħjar mill-lum.